darba minnhom għaddi li minn moħħi li noħroġ mis-sistema kompletament, noħroġ bom barra mis-sistema. U bdejt nagħmel daqsxejn ta' ndaġni, sewwa bdejt nattakka ras il-għajn għax ovvjament l-istrateġija biex tiġi affettwata qed titagħmel. U bdejt naħseb u nitkellem ma' ħbib tiegħi li għandhom l-istess mentalità li għandi jiena. U kelma tqanqal lill-oħra, jiena ddeċidejt peress li jiena ikkonvinċejt li l-nifsi biex noħroġ minn din is-sistema tal-bass sewwa illi inti bil-fors taqdef għax inkella tereq, bil-fors iċċafċaf, tibqa' ċċafċaf għax inkella tereq. Jiena bdejt ngħid imma ili naħdem dan is-snin kollha. Għamilt passi żgħar f'ħajti rigward is-soċjetà, sewwa rigward kif inti tintegra bħala persuna illi tista' toqgħod lilek bħala persuna ċivili illi inti għandek fejn toqgħod, għandek indirizz u tgħix b'mod ċivili sewwa, ma tgħix fis-sens blakkarija. Xorta qed tinħares lura qatt imma jiena persuna li veru ħdimt fajt u batejt għax kelli barra li jiena persuna inqis li l-nifsi persuna akademika sa ċertu punt illa għaliex tħadd ċertu studju, għandi ċertu kotba pubblikati u sabaħ u dalam, ma xorta m'iniex persuna illi nħobb noqgħod ġew uffiċċju. Sewwa, jien persuna li nħobb xogħol manwali, sewwa, jien persuna kreattiva u nħobb naħdem b'mod illi jtini pjaċir li sewwa mhux għax persuna li għamil ċertu studju mela allura jiena l-linja tiegħi ninqafel ġo uffiċċju. Jiena ħdimt bħala tajlejer, bħalissa naħdem bħala mastru daxxa. Ħdimt ħafna affarijiet, ħdimt fl-industrija tal-film sa 10 snin. Ġifieri dejjem kelli xogħlijiet manwali, dawn ix-xogħlijiet għażilthom jiena u għaddejt bażi ġifieri u batejt, ovvjament ma rridx ninnega li ma batejtx, għax meta kont naħdem ma' missieri fil-Madun. Kien xogħol li jbażbrek u dak iż-żmien u terġien u xkejjer. Sewwa, dawn ovvjament tibda tħossom meta tibda tikber dawn l-affarijiet. Bħalissa swaba tiegħi inkollu għaddejjem minn mal-braids. Mhux istataw, ġol istadi. Xogħol ovvjament. Inkollu għaddejn kollu nirriskja swaba tiegħi minn mal-braids għaddejn minn ma xfafar, imma ma ġara xejn. Għad jiena din it-tbatija kollha u s-sagrifiċċji li għamilt f'ħajti. Għamilt passi tajbin u qed inħossni sodisfatt. Sewwa, b'dak li jiena ħdimt għalih u rnexxieli nikseb, għad imma fil-veru sens tal-kelma meta jgħidulek inti tgħix b'mod tajjeb. Naħseb naqa' dwarha di. Kemm inti skjaf ta' ħajtek u ma tirrealizzax. Sa ċertu punt int konxju tagħha għax inti tqum tgerger kull filgħodu la dax-xogħol ta' kuljum. Anke tfal għadhom jimbtu imsieken ta' 3 snin, ta' 4 snin u ta' 5 titqajjimhom minn sbiħalla biex jilqgħu l-van. Jiena l-mara tiegħi toħodhom l-iskola, mbagħad wara tibqa' sejra x-xogħol. Sewwa. Imma la jikbru daw iridu ovvjament l-iskola tinbidel u jridu morru forsi jkun hemm xi distanzi jitwal. Imma meta toqgħod tirrealizza tgħid jiena all right, qed ngħix tajjeb imma ammara tkemmet imbagħad ta' kuljum. Din ħajja tajba. Mhix ħajja tajba li inti tgħix mela f'sena sħiħa inti qed tgħix ġimagħtejn. Ejja ngħidu xahar minn 12 xahar inti qed tgħix xahar sura
ċivili biex ngħidu hekk, meta ngħidu ċivili mhux iċ-ċiviltà ta' din is-sistema, ċivili fil-veru kif inti suppost tgħix. Sewwa, mhux fil-ħakma tal-ingravajjet ta' dawk illi jaħslulek moħħok illi din hija sistema sewwa illi għandek l-awtoritajiet qed jaħdmu illi għandna x-xogħlijiet għalik ovvjament biex inti tibqa' tdawrilhom ir-rota ekonomika ħalli l-pajjiż meta ngħidu l-pajjiż mhux il-poplu. Meta ngħidu l-pajjiż dawk illi jiena meta nipparaguna ħajti fejn wasalt jiena. Ma dawk illi telgħu għamlu 5 snin f'leġislatura fil-gvern saru miljunarji. Miljunarji. Sewwa, jien ngħid ma dawk nipparaguna ħajti. Mela jiena ejli naħdem minn kelli 16-il sena. Missieri kien joħodni għax-xogħol ta' 11-il sena għax ħanispjegalkom naqra jiena peress li jiena persuna ribelluża sewwa u dejjem irriġettajt l-istudju mandatorju l-iskola jien dak li naf tallimtu waħdi. U rreġettajt li ttini l-iskola. Jien għandak l-affarijiet li naf illa għaliex għandi passjoni kbira, għandi kilba kbira, għandi kurzità kbira biex nitgħallem, biex insaħħaħ li l-nifsi. Imma mhux minn dak l-aspett li titmali, tiddeffis li ġo moħħ is-sistema biex iġibni magna tal-flus lili, le għandek ċans. Ma għandek ċans. Jiena tallim dak l-affarijiet li jtuni pjaċir. Li jtuni pjaċir. Allura meta missieri beda jara li jiena m'iniex persuna illi nħobb l-iskola u qatani da m'għandux futur. Mela ħan nipprova nagħlmu sena. Ħanibda nieħdu miegħi għax-xogħol ħalli nrawmu ħalli la jikber. Ovvjament, meta jasal fleta biex jidħol fis-sistema tax-xogħol fid-dinja tax-xogħol, għall-inqas dan jaf x'jagħmel xi ħaġa. Sewwa, u nirringrazzjah il-missieri jiena ġifieri, illa għaliex bil-għajnuna tiegħu jiena sibt persuna ħendi, sewwa, jiena persuna prattikament naf nagħmel ħafna affarijiet. Dik il-ħaġa li kont naħdem mal-films, titkellem waħedax, mal-films inti tkun taf les li tagħmel kull ma jinqala. Fid-dawl, fil-bini, avolja hemmhekk hemm setturi differenti, hemm il-construction, hemm il-painters, hemm il-props, hemm ħafna setturi differenti, imma meta ngħidulek set dresser jew propman, dan ikun espost għal ħafna tipi ta' xogħol bl-idejn. Sewwa, bil-Malti jkun Jack of all trades, bil-Malti, sewwa. Insomma, għaw missieri kien joħodni għax-xogħol minn meta żgħira, jew kont noqgħod nilgħab dak iż-żmien. Ma kontx naħdem, kont noqgħod nilgħab. Imma ovvjament il-qudiem meta bdejt nikber, bdejt nintegra iżjed fid-dinja tax-xogħol u bdejt nieħu interess. Speċjalment meta żiedni meta bdejna naqsmu il-flus. Ovvjament jiena bdejt impoġġi l-madum għax kont tallimtu bdejna naqsmu l-flus. Imma insomma rilevanti. Meta bdejt naħseb qed jiena illi naħdem dawn is-snin kollha dawn l-20 ta' snin kollha. U prattikament għamilt passi ta' nemlu fejn dawn li jitilgħu f'5 snin isiru miljonarji. Mhix sew. Daw qed jikdbulna kontinwament. Mela allura meta għandek leaders ipokriti, ċarlatani, sewwa, illi lilek kif ġralna meta tħallna fl-Ewropa, meta ħaslu moħħ il-bniedem meta orewlu s-sabiħ biss. Tax se tipprovdi l-Ewropa, orewlu s-sabiħ biss. Imma l-ħażin ħbewulu, ovvjament. Il-gvern ta' dak iż-żmien mhux se jispara l saqar, jgħidlek jekk se noħroġilhom kollox. Dawn mhux boloħ daw in-nies, jgħidulek isma', imma hemm ħafna affarijiet illi se jimxu kontrina le. Għax minkejja li hemm affarijiet tajbin, hemm daqskemm hemm tajbin, hemm ħżiena. Mela aħjar nibqgħu kif aħna nafu. Imma kif se niġu mhux se, allura x'jagħmlulek? Ħarġulek it-tajbin biss. U bella wielu l-poplu. Jiena beħġari ma marx nivvota.
ma mhux nivvota l-Unjoni Ewropea, ma mhux nivvota. Biex kont naf x'inhu ġejta, x'jiena kont naf jiena politiċi qatt ma sperawni, qatt, jiġifieri, qatt ma sperawni, dajn li naf li dawn nies huma dawn nies ipokriti għandhom żewġ uċuħ, wieħed għal konsum pubbliku u liħor biex jipprijanaw kif biex jitejbu u jħaxnu bujietom sewwa. U biex huma ovvjament jibqgħu pappuwa. Allura fiduċja fil-politiċi m'għandix jien, u meta inti għandek fis-sistema leaders li huma nies ta' azzjoni negattiva, għax tippretendi li jkollok sistema tajba li inti se tkampa li inti se ssir miljonarju li għax ħammuad biex issir miljonarju f'din id-dinja bil-korruzzjoni. Imsija jekk inti se timxi b'subaj dritt se tagħmel il-flus li għala għax iżjed ma taqla il-gvern iżjed jintaxxak. Iżjed jintaxxak. U mhux minn dak l-aspett biss hemm ħafna affarijiet illi inti ma tistax issir tajjeb komdu fil-liħ tal-flus kemm tixtieq. Sewwa. Dik il-ħaġa biss illi inti għal-mod tal-kelma ma tistax iżżomm id-dar iżjed għax kemm qiegħda iżjed minn 10,000 jew iżjed minn 5,000. Ma tistax. Għaliex ma tistax? X'jiġifieri mela dak mhux flusi. Jien lajthom b'mod onest, mhux bil-korruzzjoni bħal xi ħadd, għax jiġifieri ma nistax inżomm il-flus fejn irrid inżommhom. Bil-forsi rrid inqedhom il-bank jien il-flus. U issa ġejjin f'dinja diġitali rigward il-flus. Ovvjament aħna anke n-nies ġejjin diġitali issa mhux il-flus biss, għax il-klip ilhom diġitali ċċeppjati issa jiċċeppjaw lin-nies. Sewwa ħajġibuna kompletament mhix zombies ta' aħna diġà zombies, issa robots. Il-pass li jmiss, it-tarġa li jmiss robots issa. Sewwa, ħalli inti aħna diġà kif ipoġġuna noqogħdu. Imissa jafsulek, issa m'għandhomx għalfejn jikkonvinċuk issa u jibbrainwashjawk, jidħlu f'dak il-ħesil kollu ta' aħbarijiet u kampanja ta' ħasil tal-moħħlija, issa jafsulek bottuna bum u tpoġġi bil-qiegħda. Robot, kompletament robot. Hekk ħajġibuna issa. Imma m'għandhomx fucking chance ma' minnu konxu, sewwa, daqskemm ma kellhomx chance fil-COVID. Min kellu rieda tajba u rieda b'saħħitha hemm baqa'. Jiena ma beżawnix xejn. Ma intimidawniex. U ċitazzjonijiet fuq il-masker lajt. Ma intimidawniex jien. U kont immur niddeffes ma' eluf ta' nies il-belt fil-protesti. Ma mraċċa u għadni għaddej. Bil-biża galor li bdew jitfgħu fuq l-aħbarijiet, fuq ir-reklami fil-films u għax anke tara biċċa film, kulħadd bil-maskri kienet daw bis-serjetà. Niftakar l-aħħar żewġ films li kont. Il-producer tal-film inkollu jgħaddi minn ħdejha milli jekk nagħmillu no. Eklu jekk titkeċċini, m'għandekx ċans nilbisha. Taljan kien, li m'għandekx ċans nilbisha. Għatlu. U mbagħad kien jgħaddi jagħmel jekk min kien jgħaddi jagħmel jekk. U żgur. Mela xi fucking popazzi ħadd tagħmel li titbija. Allura meta nibda nħares lejn dawn in-nies illi fi ftit snin jiġu imperaturi, sewwa. Nibda tgħid allura jiena qed ngħix f'sistema ta' ugwaljanza, f'sistema trasparenti, le. Qed ngħixu f'sistema ta' minnu li żjed b'saħħtu iħawwel. U minnu l-aqwa iħawwel. Di mhix ċiviltà f'saħħitha, jiġifieri healthy. Din hija ċiviltà marida. Marida, kulħadd jisraq lil xulxin, kulħadd jikdeb, kulħadd jinganna l xulxin. Din hija id-demokrazija illi ngħidu biha dini. Allura jiena rrid ninqata' minn dan il-ħamieġ kollu. Kelli jiena l-Malta veru nħobba, imma jisek tasal f'ċertu punt fajtek. Illi tibda tgħid. Tgħid imma jiena issa rajt, wartu żgħar,
għattu seġa għadna noħorġu, għadna minkejja mill-li pajizna madux tagħna, għadna noħorġu, sa ċertu punt għandna naqra libertà, sakemm ma jerġax iqumilhom u jgħalqu l-pajjiż sewa aħna iżol aħna gżira. Aħna ma tgħidx art ferma. Le aħna gżira. Aħna kif da jalaqlek l-airport. Għajli fejn l-alla se tmur. Di priġunerija tiġi ġo ħabs, letteralment ġo ħabs. Għabida għaddej minn moħħi tgħid nixtri xi biċċa art x'imkien barra minn Malta. Il-Greċja l-artijiet b'xejn, Ċipru l-artijiet b'xejn, Sqallija u l-Italja. Fil-kampanja ma jien ma rridx infittex ġo ċiviltà ġo l-kampanja. Mela, la. Ġo dan bini ġo dan diżastru? Xi dwejja ma rridx. Jiena rrid ngħix fil-kwiet, ma rridx nisma' il-mowbajl li nħabbtu mal-ħajt. Imma peress li ngħixu ġo ċiviltà, nmur ngħixu għall-kampanja u ngħix iżjed rilassat, tgħidli hemm ħafna affarijiet meta toqgħod taħseb veru. Hemm ħafna affarijiet. Aħna marbutin b'ħafna affarijiet ara s-sistema kemm hi maqbuta komplessa. Illa li jekk inti bħala persuna tibda tajtiva dan appjan tajjeb, dan appjan li jista' jkun suċċessiv li jaħdem. Inti qed taħseb għalik biss. U ma tiġik il-mara u tagħmellek hekk tgħidlek, iva all right, inti se tgħix b'dik il-kondizzjonijiet illi toqgħod relax, tranquill, ikollok xi żewġ għaliqi, xi koċċ annimali illi jipproduċulek mhux sa niskarnu u noqtolhom ta' ġifieri toqgħod tikol mill-prodott illi tipprovdilek l-art u n-natura. U xi kultant tagħmel xi xirja. ċaffariet ta' barra minn hawn daw, le, mhumiex tkun is-sostni lilek innifsek sewwa tagħmel tal-mod tal-kelma xi greenhouse li tiġġeneralek ċertu enerġija, pannelli u dawn l-affarijiet, m'għandekx għalfejn tibni palazz. Tagħmel dak konvenjenti, razzett, sabiħ, kif tixtiequ inti, xejn ta' barra minn hawn, u tgħix ta' nies. Imma mbagħad tgħidlek għax jiena meta ninqata' kompletament mis-sistema, minn kollox, minn dawk l-affarijiet li toffri s-sistema ninqata' minnhom, għax m'għandix bżonnhom. Imma tant din is-sistema rabtitna, tgħidlek allura il-karrieri ta' tfal tiegħek m'intix qed tħares lejhom futuri. Veru. Jiġifieri inti se tisraqilhom il-libertà li jfittxu karriera tfal tiegħek? Puntu, għandha raġun. Ovvjament kont ħsibt fuqhom daw jiena, imma ovvjament tittaħseb ukoll li mhux kulħadd jaħseb bħalek għalkemm hawn dawn in-nies ribelli illi naqsmu l-istess ħsibijiet dwar din il-sistema tal-ħara, sewwa dan il-maqjel mhux kulħadd les li jieħu dan il-pass. Jiena kieku waħdi nieħdu dan il-pass, imma mhux qiegħed waħdi meta jkollok familja hija jibsaw. U biex nirritorna għal punt meta għad illi jiena mort għand l-accountant tiegħi. Rrid insemmi dan il-punt li jiena kont mort għand l-accountant tiegħi u kien qalli meta kont għatlu ismatlu jiena rrid ninqata' mis-sistema da baqa' ħares lejja insomma, ħaġa li ħadd ma staqsir qabel kien. Qalli imma għaliex jiex tinqata' mis-sistema u bdejt nelaħbara jekk għalhekk u għalhekk. Għalli ħanajdlek, għalli meta tinqata' mis-sistema, għalli jiġifieri, għalli la tista' ssuq karozza. Isma' x'qalli da, ara kemm hi minsuġa b'mod kumpless u b'mod strateġiku s-sistema. Ara naqra, ġifieri jekk inti jirnexxilek toħroġ mis-sistema, litteralment ma tista' tagħmel assolutament xejn. Jekk inti se tinqata' mis-sistema bil-mod kif jitrid jiena, għalli ma stax issuq karozza, għalli laqqas biss tista' tirfes fuq il-bankina. Għalli, għax inti ma tibqax ċittadin, għalli. U ħalli nimbella da. Għalli m'intix intotalat inti li tieħu mediċina għal-mod tal-kelma, li hija ovvja di. Għal-mod tal-kelma inti qed taħdem u għajt solari jew weġġaq jew tajt idek. Għalli ma tistax tużah l-isptar, għalli titħallas.
Għalli, ovvjament, kieku les li nħallas, kieku dik kienet l-unika ħaġa, imma bida jsemmili jaf, kieku dim kienet l-unika ħaġa li jekk inweġġa jiena mmur l-isptar u nħallas biex jgħinuni, sewwa mhux problema, mhijiex problema dik. Imma ħafna affarijiet, ħafna affarijiet, għax dan ħabib tiegħi dal-accountant u bida jidħolli fid-dettall, għax hu jaf x'inhuma l-affarijiet. U ħalli nimbella da. Għalli aqqas tilfes fuq il-bankina, għalli ma tista'. Għalli jekk insa tinqata' komplet, għandi m'intix rikkonoxxut bħala bniedem. Għalli? Għalli inti għallijien tiġi, għalli literalment għallijien. Għalli jistgħu jaqbdu jarrestawk. Bis-serjetà ta' bida jgħidli affarijiet bellaħni. Ġifieri ara naqra kemm hi maħduma b'mod kompless din is-sistema. Jekk inti tinqata' mis-sistema m'għandekx il-libertà illi tinqata' b'mod ċivili jew b'mod kif jisejħula demokratika, sewa għax din mhix demokrazija di. Anki il-mod kif inti tinqata' minn magħha, inti di tqisek bħala biċċa imbarazz, inti minn xejn. Dawn in-nies demokratiċi illi jagħmlu balla, dawn huma n-nies illi jqisuk jekk m'intix magħna mela nesterminawk, jekk m'intix magħna, għax kif bdejt nifhmu jiena u l-mod kif beda jispjegali u jpoġġi l-affarijiet, hekk il-ħaġa, hekk ir-realtà. Għalli inti tiġi ineżistenti, għalli. Għallu jekk intaqgħu miegħek, għalli l-ewwel għalli jitfgħu għajnejhom fuqek biex inti tkun immonitorjat. Is-sistema mbagħad tkun taf għal x'inti inqtajt, x'intenzjonijiet għandek. Għalli daw jiġbruk letteralment. Għaliex inti bniedem bla dokumenti ta' xejn. Inti bniedem m'intix magħruf mis-sistema. Int bniedem għalien. X'qed tagħmel hawn? X'inti tagħmel hawn ma tistax timxi hawn. Pom mitfgħu ġewwa. Jiena għaddejt minn dawn l-affarijiet ukoll għax jiena moħħi jiena għall-aħres persuna tidħol ġo moħħi. Okej, meta tidħol ġo moħħ persuna, jekk tidħol ġo moħħ persuna hija komplessa l-biċċa xogħol. Ħafna, kulħadd għandu moħħu kompless. Sewwa. Jien dħalt f'affarijiet rrid nqata' minn mal-Knisja Kattolika, hemm mbagħad bdejt ngħid iva morara. La jiena ma xed intihom wiċċ għax jiena m'għammet. Jiena għalihom fuq ir-reġistru Kattoliku jiena Kattoliku, ma jiena għalih ma tagħmilx differenza. Lan qim l-alla-falz tagħhom daw. Sewwa, għax dawn iqimu alla-falz. Krejaw huma. Is-sistema Kattolika, mhux Kristjana, is-sistema Kattolika. Sewwa, dawn jaduraw entitajiet illi ma nidħolx fihom, ma nidħolx biex ma niżvijax minn dan il-video. Sewwa? Imma l-intenzjoni tal-qima u ta' li għandhom pridira tiġi mħejjija u preparata għas-segwaċi tagħhom hija oltre. B'mod estrem oltre minn dak illi segwaċ miskin jaħseb illi qiegħed iqim jew isegwi, totalment differenti. Totalment differenti. Fis-seminar li għamilt fl-20 ta' Mejju, tkellem dwar diversi punti fid-dettall dwar x'inhi l-Knisja fil-verità. U dwar kif se tassumi kontroll tad-dinja fil-futur qarib li se tkun qed taħdem fin-New World Order il-Knisja Kattolika. X'ma ninqatax minn din is-sistema. X'ma ninqatax minn din is-sistema. Imma hemm modi kif tinqata' mingħajr ma tgħaddi minn dan il-ħesil. Kont qed nara darba minnhom kien hemm daqsxejn ta' post fuq il-Facebook kienet illi wieħed mill-mod biex ma tagħtix każ din il-kazzata tal-Covid aqbad it-television u għadbhom it-tieqa, u aqbad il-mobile u ġibu frak. Għax inti kif sa tiftaħ it-television, kampanja sħiħa globali kienet Covid tila u Covid nieżel. Persuna dajfa minn moħħa se taqa' fin-nasba, se tiġi influenzata kif infatti ġara, ma persuna li għandha rieda b'saħħitha
u għandu għaw jiffunzjona kif irid u għandu għawn tiegħu u mhix immexxi bl-ispak ta' sistema ma ġiex influenzat u ma ġiex abbużat bl-ebda mod. Jiena ma ġejtx abbużat għalkemm intlejt bin-negattività dak iż-żmien għax bdejt nara s-sistema qed turik illi qed taħdem għassa għal saħtek. Ma fil-verità mhux għal saħtek qed taħdem. Ira xis-sistema lokali wkoll mimlija bl-ispak tas-sistema globali. Aħna l-gvern tagħna ma seta' jagħmel xejn għax kellu oppożizzjoni fil-kabinett intern. Illi llum mhux tal-li sar konsulent da sewwa tal-li ġi president tal-ħuda, dan ġi president tal-ħu, ġifieri nistgħu naħsbu nħossu dan. X'intenzjonijiet kellu? Kellu intenzjonijiet li jkisser lil Robert Abela, l-Prim Ministru, da. Illa li xħadlu postu. Illa li xkemm xi ħadd li jgħidulu l-King u l-mara tiegħu iffinanzjaw jew appoġġjaw b'xi mod biex jitla' Robert Abela. Allura da is-Sur Fern inħaraq. Allura il-laxka u qabad jattakka left, right and center. Għalaq pajis, li tikkisser pajis u mentri Robert trid jiftħu. Robert trid jiftaħ il-pajis biex ma jistaġnax l-ekonomija. Entkom tafu, minn forsi jsegwini ta' spiss. Jsegwi l-videos, jew forsi dak li kont nagħmel qabel, meta kont maħruq bis-sistema għadni maħruq, imma nipprova niddevja minn dawk l-affarijiet. Jaf minn isegwi il-video tiegħi jaf li jiena m'għandi l-ebda simpatija lejn il-politiċi, m'għandi l-ebda simpatija lejn partit, lejn l-ebda wieħed xejn assolutament. Li qed ngħid jafu kulħadd jafu, ġifieri. Issa din il-persuna li tikkisser pajjiż ekonomikament sewwa u għamel kampanja ta' biża' telaq minn hawn. Telaq minn hawn dabbar rasu. Il-President tal-ħuda issa sar ajmaj mora f'dah il-President tal-World Health Organization. Ajmaj. Mbagħad minn naħa l-oħra l-oħra wkoll President tal-Unjoni Ewropea. Ajmaj. Jiena rrid ninqata' mis-sistema illa għaliex ħassejt li din hija kollha negattività li qed tappressani sewwa. U peress li għandi moħħi daqsxejn jiena persuna illi kif taqbad tgħid, illi inħoss illi għandi l-kuxjenza tiegħi tqila u meta nara xi ħaġa veru taffettwani m'iniex dak it-tip ta' lukewarm milli ndawwar ras hemm. U nibqa' qisni qatt ma rajt xejn jiena persuna illi jekk se nara xi ħaġa bil-kontra ħa nipprova nagħmel xi ħaġa biex ngħin għall-inqas. Dawk li kienu jiġu l-protesti jafu kemm esponejt il-wiċċi Marita Bonnici. Saħansitra ħarġu n-nies jgħidu li b'dik littra li jiena kont bagħat lill-Prim Ministru personali bl-ID card tiegħi morna Kastilja niffirmaw taħt il-kameras tas-sistema sewwa ktibt ittra ta' 6 paġni u martajta lill-Prim Ministru jiena biex jirrikonoxxi n-nies bħala nies mhux bħala guinea pigs sewwa bħala annimali illi dawn jippretendu li jiena niġi nittaqqab għal marda illi tgħaddilek f'ġimagħtejn. Kont ktibt ittra, mbagħad ħareġ bravu, għax dik li tiegħu mbagħad ħareġ bravu għalli din teddida. Teddida. Qabad iddeċieda li teddida nqabad. Sewwa minn ittra ta' 6 paġni dettaljata. Ra l-aħħar biċċa fejn qed li aħna mhux se nittolleraw iżjed dan l-aġir tal-gvern għax aħna ċittadini u jistħoq ilna ngħixu b'mod liberu ħareġ għal din teddida. Għamel cherry picking da
u għażel ir-ried u ħareġ bija, għatlu inti qrajta l-ittra għalli le, mela xitzok ħriġ tajt li din teddida. Mbagħad daħlu sħabi li ġew miegħi imsieken, nirringrazzjahom, l-ewwel waħda Rita Bonnici, sewwa daw ġew miegħi jappoġġjawni hemmhekk biex ma mmurx waħdi Kastelja. U ġew miegħi. Jiena meta nara xi ħaġa bil-kontra nipprova nagħmel xi ħaġa. Ma jkunx pjaċir tiegħi, imma jiena jdejjaqni l-kontrarju. Il-kontrarju jiena persuna li inħoss, persuna li ma ndawwarx wiċċi. Bħal meta eżempju jinnaf, darba kont qiegħed il-baħar, kien hemm din il-biċċa xawer illi jagħmlu f'nofs l-għadira, kollha koluri, mhux dik li kulħadd kien jiżloq fuqha, mhux dik. Dik neħħew mbagħad għamlu oħra f'nofs ta' bajja. Tifel iswed il-ħin kollu jiftaħ l-ilma. U l-ilma nieżel, ħin kollu nieżel l-ilma u jidħol ġo fejn ħasel jaħsel il-flip-flop. Ejwa veru tifel żejt meskin da, mhux biex jagħmel ħsara, imma bdejt niddejja jiena, tara naqra, istra. Xtaqt inqum jiena ta' ma rridx dan it-tifel biex naħtfux ma se naħtfu, ma jiena forsi kun hemm il-ġenituri tiegħu ma rridx isni nindaħal, imma xtaqt li nindaħal. Għax il-ħsara ddejjaqni jiena. Il-ħsara ddejjaqni hu. Jien dak it-tip ta' bniedem. Imma la ma nistax ngħin ħafna nies, illa x'kulħadd għandu ovvjament il-pjan tiegħu. Jiena nagħmel ċertu videos min irid jipproċessa dak li qed ngħid, ma tjaraw. Sewwa biss illi aħna deħlin f'fażi ġdida tal-istrateġija globali, sewwa, illi tibda taħdem b'mod daqsxejn iżjed kawt. Issa, tinsewx illi la darba tiġi stabilita il-munita diġitali globali, inti isom għandek il-bajt sewwa ta' bejsa għajk fit il-gvern. Meta jrid jafashomlok u jġibek fejn irid. Litteralment. Illa lix inti la għandek kontanti id-dar. La għandek flus fil-bank li tista' tmur tixbidhom meta trid. Ma għandek xejn ma ċandek. Ma ċandek. Kif taqbad tgħid dawn il-vantaġġi? Le. Inti għandek kollox anti-sistema issa. Dak li ħdimt għalih high-tech sħiħa hija tfid is-sistema. Jekk inti, ara kif konna, jekk inti tingħata ċitazzjoni għal mod tal-kelma kif qegħdin issa u ma tħallasiex, jagħlaqlek il-liċenzja. Dittatura jagħlaqlek il-liċenzja. Sewwa? Issa, jekk inti se tiġi kkastigat mis-sistema irrelevanti għandek xtort. Jew le, tista' ma jkollokx tort, imma se tieħu passi illa li issa għandu s-sistema għandha l-bajt tiegħek f'idejha.